Nselmulkom nilqawkom għat-tifħir ta' sbieħ il-jum. Se nagħmlu t-tifkira tal-Verġni Marija f'jum is-Sibt u s-salmi huma tat-tielet ġimgħa. Mulej iftaħli xoftejja. U fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilejna l-mulej, ħanajtu bil-ferħ il-blata tas-salvazzjoni tagħna. Ners quddiemu bana trat il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Għax Alla kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhom mal-qijan tal-art, tiegħu maqċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħra xu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Ejjew nqimuh u ninxteħtu quddiemu, arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex hu Alla tagħna, waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisa lu jienet, qalbu mħassra dan il-poplu, u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi, ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Sid glorjuża li fil-għoli fuq il-kwikeb ġejt imtella, natuk ġieħa xint bħalibek safis ejt lil dak li ħalqek. Bibnek sewejtinna l-ħsara li dnubteva ġibet fuqna, bitjubitek ftaħt modija biex li msejkna jidħlu s-sema. Inti l-bib tas-sultanoli, bib li minnu d-dawl feċ fuqna, ħajfirħu l-ġnus mifdija għax bik verġni sabu l-ħajja. Għamel int li nsebħu f'kollox lil-Missier, lil-Kristu ibnek u l-Ispirtu li bħal libsa tal-ġmil kbir zejnuk bil-grazzja. Amen. Int ħdejja mulej, sewa huma triqatek. Qalbi kollha ngħajatlek, weġibni mulej, irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Lilek insejjaħ salvani int, u nħares il-preċetti tiegħek. Sa minn qabel is-sebħ nitlob il-għajnuna, u fi kliemek jien nittama. Bajnija miftuħa tul is-saret tal-lejl, jien noqgħod naħseb fuq il-weda tiegħek. Isma' leħni mulej fit-tiba tiegħek, u żommni ħaj skont id-digriti tiegħek. Orbu lejja dawk li jfittxu l-ħażen, dawk li tbedu mill-liġi tiegħek. Imminti ħdejja mulej, sewa huma l-kmandamenti tiegħek. Jiena inni naf il-preċetti tiegħek li għal dejjem inti waqqafthom. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Inti ħdejja mulej, sewa huma triqatek. Mulej jieqaf miegħi l-erf tiegħek fit-tħabbrik tiegħi. Alla ta' missirijiet isejt il-ħnina, bil-kelma tiegħek li jien għamilt kollox. Berfek sawwart il-bniedem biex jaħkem fuq il-ħleq li inti għamilt. Biex iriġi d-dinja bil-qdusija u s-sewa u jaqta l-ħaq fema sinċira. Għatini l-erf li qed ħdejn it-tron tiegħek u twarrabnix minn fost il-qaddejja tiegħek. Għax jien għaddej tiegħek bin il-qaddejja tiegħek. Bniedem dajjef li ma jintemx qasir il-għomor. Bniedem li ma għandux ħila jifhem il-ħaq u l-liġijiet tiegħek. Għax ukoll minnu perfett fost il-bnedmin, jekk joqsu l-erf li jiġi minnek jitqies bħal xejn. Miegħek huwa l-erf li jaf l-emejjel tiegħek u kien miegħek inti u tagħmel id-dinja. Huwa jaf x'inhu dak li joġob lilek, x'inhu s-sewwa skont il-kmandamenti tiegħek. Ibgħat il-erf mismewit imqazza, ibgħatu mit-tron glorjus tiegħek. Biex jieqaf miegħi fit-tħabbrik tiegħi. Ħankun naf sewwa x'inhu li joġob lilek. Għax huwa kollox jaf u kollox jifhem, f'kull ma nagħmel imexxini bil-għaqal
u bil-glorja tiegħu iħarisni. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Mulej jieqaf miegħi l-erf tiegħek fit-tħabbrik tiegħi. Il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħuh popli kollha. Għax kbira hija t-tieba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' għal dejjem ta' dejjem amen. Il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi, għaxu li bbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattini, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Għażila il-mulej u ħatara fost kulħadd. Għażila il-mulej u ħatara fost kulħadd. Daħħala tammar fid-dar tiegħu. U ħatara fost kulħadd. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Għażila il-mulej u ħatara fost kulħadd. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Alleluja. Nuqmu bil-wifqa għal-kantiku. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael, għaliex ġiżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kiewiet fl-modi, fom il-profeti għaddisin tiegħu. Biex isalvana mill-edewa tagħna u minn dejn daw kollha li joboduna. Bek juri ħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-pat għaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef l-Abraham missierna li jagħtina. Li meħlusin minn idej l-edewa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatinna mill-għoli żjara tax-xemx tielam. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq taslim. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Alleluja. Is-Salvatur tagħna ġbu jitwieled minn Marija Verġni, infaħruh u nitolbuh. Tidħol għalina qudiemek ommok mulej. Xemx tal-ġustizzja qablek feġġet ix-xebba bla tebba bħad-dawl taż-żerrieq. Għamel li ngħixu dejjem fid-dawl taż-żjara tiegħek. Verb etern intażilt il-Marija biex tagħmar fija bħal farka li ma titħassarx. Eħlisna mit-taħsir ta' dnub. Salvatur tagħna tkellek il-ommok wifqa' ħdejk taħt is-salib. Bit-talb tagħha tina li nissieħbu ferħana fid-dbatijietek. Ġesu l-aktar twajjeb minn fuq is-salib intajt lil Marija bom Ġwanni. Għamel li bil-ħajja tagħna ninarfu bulieda. Ejjew issa b'kuraġġ irresqu t-talbit tagħna l-missierna tas-sema, ejjew minn dan is-santwarju irresquhom permezz ta' Omna Marija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minuħat għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Għamel mulej l-imqazza Marija dejjem Verġni, bit-talb tagħha tkun għalina għajnuna, teħlisna minn kull tiġrib, u ddaħħalna fil-għena u slim tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaldan fl-imkien mal-Ispirtu Santu, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lil Alla.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum id-dun offrdi l-Quddisa għal-Ruħ Salvu u Marija Kassar. U fil-Vanġelu l-lum ser niltaqgħu ma' Ġesu li jitlob lid-dixxipli ma jitkellmux ħafna fuq għax is-saltna ta' Alla tikber fil-moħbi. U biex nitħejjew tajjeb għal dak il-misteru li qegħdin niċċelebraw, jew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq tajba u bektejnhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jistqar li nisrani ibiet minnu kull ma jtebbal dan l-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari il-ktieb tal-profeta Mikea. Ħażin għalihom dawk li jfasslu l-ħsara, dawk li jsawru d-deni fuq soddithom u jagħmluh mas-sebħ filgħodu għax idejhom għadhom is-seta. Jekk jitlebilbu għall-għelieqi jisirquhom, jekk għad-djar jaħtfuhom, jagħmlu l-vjolenza fuq raġel u daru, fuq is-sit u ġidu. Għalhekk dan jgħid il-mulej, ara kontra din ir-razza ta' nies qed infassal ħsibijiet ta' ħsara li ma teħilsux għonqhom minnha u ma tibqgħux timxu raskom merfuqa għax ikun żmien ħażin. Dakinhar tiġu fil-sien in-nies jgħannulkom għanja tal-biki u jgħidulkom aħna misruqin serqa għall-aħħar, sem il-poplu tiegħu qiegħed jitqies bil-ħbula, m'hemm ħadd biex irroddulu lura. Ir-raba tagħna sar sem min seraqa. Għalhekk għalikom ma jkunx hemm min jixed il-ħabel tal-qies bix-xorti fil-ġemma tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Mulej, la tinsihomx lill-imsejknin. Mulej, la tinsihomx lill-imsejknin. Għaliex mulej int hekk imbiet, għaliex tinħebba waqt il-bżonn. Fi gburitu il-ħażin li l-fqir jaħqar, jaqbdu fin-nases li nasablu. Mulej, la tinsihomx lill-imsejknin. Il-ħażin jiftaħar bix-xewqat ta' qalbu, fir-reba tiegħu jisħet u jżeblaħ lill-mulej. Fi gburitu jkasbar lill-mulej u f'xejn ma jfittxu u Alla ma jidħolx fi ħsibijietu. Mulej la tinsihomx lill-imsejknin. Saħta, erda u dnewwa fuq fommhom, għawġ u ħsara fuq il-sienu. Wara l-ħitan tas-sejjieħ jissajja, fil-moħbi joqtol nies blaħtija għajnejn ifittxu lill-imsejknin. Mulej la tinsihomx lill-imsejknin. Int tara ta' bilħaq il-għawġ u l-ħsara u taħseb biex fidejk taħodhom, fidejk jintelaq l-imsejken, tal-iltejm int sirt lajnuna. Mulej tinsihomx lill-imsejknin. Alleluja, alleluja. Alla kien li ħabbeb lil ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien il-Fariżej ħarġu
u bdew jiftehmu bejnietom kontra Ġesu kif se jeqirduh. Ġesu sar jaf b'dan u telaq minn hemm. Ħafna nies marru warajh u fejjaqhom kollha, wardnalhom bisħieħ biex ma jurux min kien. Biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Iżajija meta qal: Ara, il-qaddej tiegħi li jien ħtart, l-għażiż tiegħi li bih ruħi taxqet. Jien inqiegħed l-Ispirtu tiegħi fuqu u hu jxandar il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jiksirha ma' ħadd, ma jollix leħnu, ma ħadd ma jsemma leħnu fil-pjazzez. Qasba mġenġla ma jiksirix, mużbieħ nemnem ma jitfiex, sa ma jwassal il-ġustizzja għar-rebħa u f'ismu jittamaw il-ġnus. Il-kelma tal-mulej. Noqdu ftit fiskiet. Fil-Vanġelu tal-lum qegħdin nerġgħu niltaqgħu ma' Ġesu li għandu id-nies mexxin warah. U din indikazzjoni li f'Ġesu dawn in-nies kienu jsibu xi ħaġa speċjali. Issa l-motiv seta' kien wieħed jew ieħor. Il-motiv seta' kien li veru kienu qed ifittxu iħossuhom fil-paċi, forsi oħrajn billi Ġesu kien jagħmel xi miraklu kienu jmorru għal kurżità. Però kienet il-kawża, l-importanti hu li dawn in-nies kienu jkunu qrib Ġesu. U b'dan il-mod il-ħajja tagħhom kienet qed tinbidel bil-mod il-mod. Imbagħad dawk li bdew jarfuh min kien, Ġesu qisu jgħidilhom biex ma jgħidux min kien, biex din l-esperjenza ta' Alla iżommuha fiskiet. U din tista' tiġri wkoll fil-ħajja tagħna. L-esperjenza ta' Alla hija ħaġa sabiħa ħafna, però tista' tiddajjef, jistgħu l-elementi jeħduha. Hekk darba kien hemm bidwi li ħawwel siġra hawnhekk fis-Santwarju ta' Pinu. U għamlu n-nija f'post li fejn kien hemm ir-riħ. Din l-ewwel sena ma tatx xejn frott laqqas it-tieni. Imbagħad qalilna nagħmluha tank madwarha biex ir-riħ ma jaqbadx magħha, u s-sena ta' wara għamlet il-frott. Għaliex għax kull fejn kienet, kull darba li kienet toħroġ fjura żgħira tal-frott, ir-riħ kien itajjara. U din tgħallimna dan li qed jgħidilna Ġesu llum. Li l-esperjenza ta' Alla biex tagħmel il-frott, mod speċjali meta tkun għadha dgħajfa, meta tkun żgħira, m'hemm bżonn nesponuha żejjed, għax dak il-frott malajr jitfarfar. Imbagħad x'inti ssaħħaħ il-frott igawdi minnu kulħadd. Għalhekk hemm nitolbu l-mulej biex kull wieħed waħda minna jitgħallem aktar biex fiskiet ta' qalbna nożżu dejjem aktar l-esperjenza ta' Alla. Mingħajr ma noqogħdu nitkellmu żejjed fuqha, imma nożżuha f'qalbna, nirringrazzjaw, napprezzawha u nittamaw li l-frott ikun kbir. Fiskiet nitolbu fuq dan. U issa nqumu bil-wifqa ħalli rresqu it-talbit tagħna. Jew nitolbu għall-Knisja, għall-Papa, l-isqfijiet tas-saċerdoti biex fuq l-eżempju ta' Ġesu nibqgħu dejjem inxandru il-kelma ta' Alla. Nitolbu għalina l-koll biex narfu dejjem l-esperjenza ta' Alla fil-qalb tagħna u nożżuha f'qalbna. Nitolbu għall-pellegrini kollha li jiġu jżuru dan is-santwarju, mod speċjali għal dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew irresqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna.
Tolbu li bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej l-offerti li l-Knisja tiegħek qiegħda tagħmillek jew titolbu. U għamel li l-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tas-sew Missier Qaddis tajjeb ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwielet minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbiet tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċitu, is-semewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-semewit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-semewit. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa il-kalġ ta' demm, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidu. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof Marju, l-Isqof Anton il-Maħtur u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Salvu u Marija Kassar, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jeġfel ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti f'ismewek, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li tritint kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. Fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf tal-Alla, tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Irċevejna mulej id-doni tiegħek. Nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina l-qawwa tas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.